Luke Zammit ħaber inżamm arrestat wara li tressaq quddiem il-qorti ta' Għawdex akkużat bil-kultivazzjoni u pussess aggravat tal-kannabis u ġie akkużat ukoll bil-pussess ta' droga LSD u ketamina. Ħaber tressaq quddiem il-Maġistrat Simon Grech wara li l-ħaġġi arrestat f'operazzjoni tal-Pulizija wara li nstabet li kienet qed tintuża l-kultivazzjoni tal-kannabis fix-Xewkija. Fija nstabu mal-55 pjanta tal-kannabis ta' kull daqs flimkien ma' żerriegħa u affarijiet marbuta mal-proċessar ta' droga. Fil-fatt quddiem il-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Mark Merċieqa mill-Iskwadra ta' kontra droga qal li ħaber ġie arrestat u interrogat wara sorveljanza estensiva wara informazzjoni li kellha. Intqal ukoll kif l-imputat ġie arrestat fuq il-post. L-akkużat wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u permezz tal-avukati tiegħu talab il-ħelsien mill-arrest. Hawn id-difiża argumentat li l-provi brabta mal-każ kollha ġew ikkonservati filwaqt li l-imputat għandu rabtiet f'Malta huwa wkoll dipendenti fuq il-kannabis. Wara li semet l-argumentazzjoni kollha l-Maġistrat Simon Grech sostniet li l-kawżata fi stadju bikri tal-proċeduri u għalhekk ma laqgħetx it-talba għal ħelsien mill-arrest. Beda jinstema' l-każ miftuħ mill-kittieb Mario Filippo Zoppardi kontra Manuel Delija. Mbagħad Zoppardi akkuża lil Delija li xandar skritt ta' produzzjoni teatrali fuq il-blog tiegħu meta kien għadu mhux pubbliku. Id-difiża ta' Delija argumentat li l-iskritt ma kienx proprjetà ta' Zoppardi iżda tal-kumpanija Staġun Teatru Malti. Intqal ukoll li l-pubblikazzjoni tal-iskritt hija waħda mill-eċċezzjonijiet li huma permessi skont il-liġi marbuta mal-copyright. Apparti minn hekk intqal ukoll li Zoppardi għandu bżonn juri lill-qorti kif sofra mill-pubblikazzjoni ta' dan l-iskritt. Il-każ se jkompli jinstema' f'Novembru. Komplit il-kumpilazzjoni kontra Elliot Paul Busuttil li huwa akkużat bil-qtil ta' Mario Farrugia li nstab maqtul f'bagol ta' karozza f'April li għadda. Hawn il-qorti wissiet mara li qed tixed fil-kumpilazzjoni b'konsegwenzi serji jekk tkompli tkun evażiva fit-tweġibiet tagħha wara li bdiet twieġeb għal domandi fil-qorti b'mod indirett. Fost l-oħrajn hija ġiet mistoqsija min huwa Elliot Paul Busuttil fejn hawn wieġbet li huwa persuna u meta mistoqsija kemm ilha taf lill-imputat, l-ewwel qalet li ma tiftakarx, iżda wara qalet li ilha tafu mill-2018. Meta komplit wieġeb għad-domandi dwar ir-relazzjoni tagħha mal-imputat bl-istess mod, il-Maġistrat wissieta li kienet viċin li tiġi multata għall-attitudni tagħha fit-tweġibiet tad-domandi. Hija qalet li l-aħħar li żaret ir-residenza tal-imputat kien fit-28 ta' Marzu u qalet li marret tara lil ħuħ. Wara li x-xhieda komplit wieġeb il-mistoqsijiet bl-istess mod il-Maġistrat issospendiet ix-xhieda tagħha u qalet li jekk terġa' twieġeb bl-istess mod il-kastik tagħha mhux se jkun wieħed finanzjarju. Fis-seduta xiedu wkoll żewġ pulizija li kienu parti mit-tim li daħlu fid-dar tal-vittma meta ġie rrappurtat nieqes li sostnew li l-ġirien tiegħu nnutaw li kien ilu ma joħroġ iż-żibel għal numru ta' ġranet.